Investigazzjoni li saret mill-Pulizija turi li ma rriżultat ebda telefonata mis-Surġent Aldo Cassar lil xi wieħed mill-10 persuni arrestati waqt l-operazzjoni li saret fil-bidu ta' Diċembru li għadda. Il-Pulizija ma sabet l-ebda evidenza li turi li s-Surġent Cassar għamel xi tip ta' kuntatt ma' xi wieħed mill-10 persuni arrestati b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Pulizija qalet dan bit-tweġiba l-sensiela ta' mistoqsijiet minn One News dwar l-allegazzjonijiet tad-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Bl-immunità parlamentari, Azzopardi allega li l-akkużati ġew marfa minn qabel bl-arrest tagħhom mis-Surġent Cassar. Dan sar wara li l-Pulizija ġabret il-call profiles tal-10 arrestati sa minn diversi xhur qabel, inkluż tal-jum li fih ġew arrestati. Fir-risposta tagħha l-Pulizija mlita ċara li għal kuntrarju ta' dak li qed jingħad, is-Surġent Cassar ġie trasferit f'taqsim oħra għal raġuni għalkollox differenti u li m'għandax taqsam xejn ma' 3 imputati mixlija bil-qtil tal-blogger. Sorsi qrib One News qalu kif fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin, il-Pulizija mistennija tippreżenta fil-qorti il-logs kollha tat-telefonati ta' 3 akkużati bħala parti mill-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tagħhom. B'reazzjoni l-Police Officers Union appellat lid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi biex jissostanzja dak li qal fil-Parlament għax skonti l-unika ħaġa li jagħmel kienet li kisser il-moral ta' membru tal-Korp tal-Pulizija. Ma' One News l-Ispettur Sandro Camilleri, President tal-Police Officers Union, ikkonferma kif Aldo Cassar m'għandux jaqsam xejn ma' dan il-każ għax qatt ma kien hemm komunikazzjoni bejnu u l-10 arrestati. Sostna kif il-familja tiegħu immoralment imkisra b'mod partikolari ż-żewġ tuliedu. L-Ispettur Camilleri tenna li jekk verament l-informazzjoni ingħatat lil Azzopardi minn żewġ uffiċjali fil-korp, dawn ikkommettew kalunja fil-konfront tas Surġent Cassar u għandhom jittieħdu l-passi neċessarji fil-konfront tagħhom. Intant, Jason Azzopardi baqa' ma laqax l-isfida li jmur il-qorti bl-allegazzjonijiet li jagħmel dwar is-Surġent Cassar u s-servizzi tas-sigurtà f'Malta li f'stqarrija rari ċaħdu b'mod kategoriku l-allegazzjoni li kienu jafu b'xi pjan minn qabel biex tinqatel Caruana Galizia.